Il-kunsilli lokali mhux jingħataw biżżejjed fondi u tneħħilhom il-poter minn idejhom tant li issa lanqas se jkunu jistgħu jażlu huma li ma toroq hemm bżonn li jinbnew jew jitranġaw fil-lokalitajiet tagħhom stess. Iddikjara dan Clyde Pooley, membru parlamentari u eks-sindku ta' Ħalqormi, hekk kif f'jum Ħalqormi iltaqgħu flimkien l-eks sindki kollha ta' din il-belt li servew il-lokalità fl-aħħar 25 sena u rrefera b'mod speċjali għall-awtorità ġdida mwaqfa mill-gvern li se tara li jsiru t-toroq madwar il-pajjiż u esprima t-tama tiegħu li finalment l-għażla ta' liema toroq hemm bżonn isiru tkun tal-kunsilli lokali infushom u mhux tal-Gvern ċentrali. Pooley li esprima s-sodisfazzjoni li serva lil din il-belt li jagħmlu għan-nies u mhux is-swar enfasizza wkoll fuq il-bżonn tal-komunità fih dan il-lokalitajiet waqt li refera d-deċiżjoni li jitwaqfu l-Kunsilli Lokali fl-1993 bħala pass koraġġuż li għall-ewwel ħafna ma femux imma lillum japprezzawh. Il-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi qed jiċċelebra l-275 anniversarju mindu ġie ffirmat id-digriet illi wassal biex Ħalqormi jingħata t-titlu ta' Belt Ċittà Pintom. Biex ikun iċċelebrat dan l-anniversarju, il-Kunsill Lokali bi ftehim ma' Malta Post ħarġu set ta' 5 bolol b'disin ta' Daniel Cherry. Ħarġa li hija limitata ħafna hekk kif hemm għall-beħ biss 100 kopja. Sadattant matul il-konferenza tal-aħbarijiet ġie ffirmat ukoll ftehim biex il-mitħna ta' Ħalqormi tiġi devoluta u tgħaddi f'idejn il-Kunsill Lokali. Din il-mitħna li tinsab taħt il-bypass tal-Imrieħel issa mistennija tiġi restawrata biex tibda tintuża bħala ċentru ta' attivitajiet kummerċjali. Għal din il-konferenza tal-aħbarijiet attenda wkoll is-segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali Silvio Parnis.